Wara aktar minn 20 ġurnata bl-azzjonijiet industrijali mis-social workers, il-Gvern qed ikompli jinjora t-talbiet ta' dawn il-ħaddiema. Bl-azzjonijiet industrijali is-social workers għal dawn l-aħħar 20 ġurnata mhux qed iwieġbu komunikazzjonijiet bit-telefon, littri jew emails. Barra minn hekk huma qed jintalbu wkoll biex ma jattendux laqgħat mal-professjonisti kif il-Gvern għadu mhux qed jagħti każ it-talbiet tagħhom għal kundizzjonijiet aħjar. Fil-ġimgħat li ġejjin l-azzjonijiet industrijali mistennija jeskalaw wara li l-Gvern qed jibqa' jinjora t-talbiet ta' dawn il-ħaddiema tant importanti fis-soċjetà. Il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar jiem sostna li dawn il-ħaddiema joffru servizz importanti u sensittiv ħafna u meta l-Gvern jonqos lil dawn il-professjonisti ikun qed jonqos ukoll lil uliedna. Din l-attitudni tal-Gvern ma' social workers issegwi sensiela ta' azzjonijiet industrijali oħra fosthom mill-għalliema tal-MCAST, azzjonijiet mill-Assoċjazzjoni Medika Maltija, azzjonijiet industrijali mill-MUMN u diversi azzjonijiet industrijali oħra mill-Ispiżjara u l-ħaddiema tal-WasteServe. Il-Partit Nazzjonalista diġà appella lill-Gvern biex jieqaf u webbes rasu mal-unions u l-ħaddiema li dawn jirrappreżentaw u jibda jittrattom bir-rispett li jxirqilhom.